Il-ġimgħa tfakkar il-Jum Dinji tal-Fotografija, delizzju li huwa popolari ma' bosta u li għal ħafna huwa professjoni. Matul iż-żminijiet il-fotografija evolvit ħafna u għada qed tinbidel sal-lum. Jikkummenta ma' Net News il-fotografu Matthew Briffa. Illum il-ġurnata il-fotografija inbidlet ħafna il għaliex l-ewwel ma bdiet il-fotografija kienet fil-black and white u mbagħad ovvjament bdiet il-kulur u qabel konna bil-films. Però llum il-ġurnata ovvjament evolvit ħafna għaliex ġid digital u llum peress li digital hawn ħafna softwares u jista' ovvjament meta dak li jkun jiġbed ritratt ikun jista' anke xejdu daħlu ġura software u jedit jaħ kif irid. Matthew Briffa qal li dejjem qed joħorġu trends ġodda marbuta mal-fotografija u stqar li l-fotografija tal-film reġgħet qed tieħu l-ħajja l-aktar maż-żgħażagħ. It-trend bħalissa tal-fotografija ġiet li qed nerġgħu mmorru lura, mhux nerġgħu mmorru lura staġġ, il-film raġa' ġie moda. Dan l-istazzjon tkellem ukoll mal-President tas-Soċjetà Maltija tal-Fotografija Stephen Buħaġar, soċjetà li bdiet il-ħidma tagħha lura fl-1961. Mela l-fotografija kienet importanti f'pajjiżna u għadha importanti fejn bosta persuni llum il-ġurnata jattendu korsijiet biex jitalmu aktar il-fotografija, jaqsmu dak li jiġbdu permezz tal-kameras tagħhom, llum anke bil-mobiles fuq social media, llum saret ħafna popolari, saret trend. Iżda jiena nemmen illi kull min jixtieq jitgħallem il-fotografija bis-serjetà għandu jersaq lejn soċjetà biex jitgħallem, isir espert fil-qasam u dak li jkun qed jiġbed ikun qed jiġbdu bis-serjetà. Barra minn hekk din is-soċjetà nediet kompetizzjoni ddedikata għal dan il-jum tan speċjali għal fotografi. Peress li llum hija il-World Photography Day, aħna nedejna kompetizzjoni naqadna ma' stabiliment ieħor li jinsab ġewwa l-Belt, Valletta, ħadna t-tema tal-Belt biex minu interessat li jipparteċipa jista' jissottometti 5 ritratti marbuta mal-Belt Valletta u għal aktar informazzjoni suġġerilu biex jidħol fuq il-Facebook page tal-Malta Photographic Society u hemmhekk isib l-informazzjoni kollha meħtieġa. Giulia Falzon għal Net News.